mhux numri, Aħna nies, aħna r-residenti ta' Marsa Scala. Min San Tumas sal-promenat, kull bib jgħid l-istorja tagħna, kull familja, kull dar, dawn il-qalb ta' Marsa Scala ħajja. Rajna l-kosta timbidel bil-mod, rajna spazzin tilfu fiskiet, imma ħaġa waħda tibqa, Ma nħallux li l-ħaddi sikkitna, u li jedna mhux numri, u li jedna nies, aħna r-residenti ta' Marsa Scala. din il-bajja mhix għall-bej, din id-dar mhix għall-bej, artna baħarna l-futur tagħna, Marsa Scala tibqa' tagħna. kull mewġa ta' fissimna, kull rokna ta' fil-ġlieda tagħna, Mhux għall-profitt, mhux għar-reba, imma n-nies li fadal hawn. tfal jiġru tul il-kosta, Memorji mpiktra fil-ġebel, tista' tibni elf ħajt, imma qatt ma tixtri darna. Ma ntedux il-bajja, ma nitilkwix minn hawn, aħna nibqgħu slimkien, it-fit, ma nitilfux leħinna, le ma nitilfux leġmil tagħna, dan ir-raħal u dan l-koll. u flimkien kunu sodi. Aħna mhux numri, aħna nies, aħna r-residenti ta' Marsa Scala, Aktar qawwija mir-riħ, aktar b'saħħitna minn ħabel, artna baħarna l-futur tagħna. Marsa Scala għal dejjem. Marsa Scala, Marsa Scala, Residenti nieħdu dritt, Marsa Scala, Marsa Scala, din il-bajja mhix għall-bej, Marsa Scala, il-futur tagħna, darna Marsa Scala. flimkien sa tmiem.